Nhar it-tnejn 9 Ottubru se titnieda għal konsultazzjoni pubblika dokument dwar bidliet proposti għal liġijiet tal-ippjanar biex meta jsir appell kontra permess ta' żvilupp, ix-xogħol ma jkunx jista' jibda sakemm ikun deċiż l-appell b'mod definittiv. Dan ġie mħabba mill-Ministeru għax-xogħlijiet pubbliċi u l-ippjanar u għal ftit tal-ġimgħat ilu l-Kabinett approva sistema aktar ġusta fejn jitlu l-appelli tal-ippjanar. Il-Ministeru qal li l-għan tal-emendi proposti mill-Gvern kemm flat dwar l-ippjanar tal-iżvilupp kif ukoll flat li waqaf fit-Tribunal tar-Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar u li jaraw li meta jkun hemm appell minn partijiet terzi reġistrati jew minn awtorità esterna li topponi permess ikun hemm sospensjoni awtomatika tal-effettività tal-permess. Ġirien li jagħmlu sottomissjonijiet tagħhom fil-perjodu ta' pubblikazzjoni tal-applikazzjoni ukoll ikunu parti mit-terzi reġistrati. Preżentament, is-sospensjoni tax-xogħlijiet meta jsir appell kontra permess ta' żvilupp tista' ssir biss f'ċirkostanzi limitati. F'kumment ma' One News, il-Ministru għax-xogħlijiet pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Sinzo Azzopardi qal li b'dawn l-emendi l-ġodda il-Gvern qed jara li filwaqt li jkun hemm aċċess sħiħ għal proċess ġudizzjarju jkun hemm ukoll iċ-ċertezza dwar il-proċess tal-iżvilupp. Naraw li din il-bidla hekk importanti tkun qed isseħħ bl-aħjar mod possibbli, bidla li tittilħaq il-bilanċ bejn dawk kollha involuti bejn naħa tal-applikant kif ukoll ta' dawk it-terzi li jkunu qegħdin jopponu biex naraw li dan il-proċess jiġi aġġornat bl-aħjar mod possibbli. Ġie spjegat ukoll li dawn il-bidliet ifissru investiment fl-effiċjenza tat-Tribunal u tal-Qorti tal-Appell biex l-appelli kontra permessi ta' żvilupp jinqataw mingħajr dewmien żejjed. Il-Ministru spjega li għal dan il-għan deċiżjoni dwar appell kontra permess ta' żvilupp tittieħed mit-Tribunal tar-Reviżjoni kif ukoll mill-Qorti tal-Appell f'perjodu ta' żmien definittiv. Intqal ukoll l-emendi meħtieġa se jistabbilixxu timeframes li fihom iridu jittieħdu deċiżjoni mit-Tribunal u mill-Qorti tal-Appell. Il-konsultazzjoni pubblika u taħdidiet mal-stakeholders u dawk il-persuni interessati se jgħinu biex jiġu determinati l-aħjar perjodi ta' żmien waqt li jkun żgurat smigħ xieraq li jħares il-prinċipji tal-ġustizzja naturali. Il-konsultazzjoni tagħlaq il-ġimgħa 3 Novembru li ġej.